Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi ċal tal-li għajt l-istedina tagħna, Charles Grek. Jew ċali Nova, l-stage name tijak, u xċal. Ekku, bravu Sajan, grazzi tal-istedina, program segwit ħafna, tizid ħafna fil-popolarità tiegħu ikollok mistednin interessanti ħafna, nispera li I'm up to it illum ġifieri għal-level ta' dan il-postkat li għandek kif fragaza batu xuttit fan il-għada. Jenna les li namel intervju l-kulħatta, ma mux kulħadd jiġi, ovvjament. Ovvjament, mux jekk ma... Min kull aspetti ġifiri, anki jek per eżempju jenna fekux in-soċjetà taraħ kriminali, jena ma jinteressanix, jena ma nġudika l-ħadd, jena les li nagħmel intervju l-kulħadd, ġifieri. Mhux hekk you are putting democracy in motion, speċi kif suppost għandna ma anyway, ma rridx noqgħod politika, ma ġejx biex nitkellem fuq il-politika, u qas interessani il-politika. Mela bħalma tkellimna naħseb ġejta peress li jiena għamilt xi żmien fis-servizz ikun saqsejtni tixtieq titkellem xi ħaġa fuq il-forensika fuq. Ejwa. U forsi għandi xi żewġ rakkonti paranormali x'ngħid. U kif ukoll it-twemmin tiegħi jiena spiritwalista, orajt kif naqbad ngħid il-kelma m'għamilt bħala tolku bħal kulħadd u Malta. Mhux hekk by force. By default. By default. Matul is-snin anki sforz ċertu skoperti li saru fuq tip ta' reliġjoni. Meta xaħat ikun żgħir faċli tbellalu ħafna affarijiet, jiġifieri jekk inti għandek tieħu jien naf tarbija da twildet ma taf xejn. Da bħal computer inti tipprogramma. Aħna it-tfal aħna nipprogramma. Niġi program daħna. Allora inti tiġi brainwashed mis-soċjetà ta' madwar. Ma modellati b'dan il-mod u ovvjament. Mhux ngħid li sistema ħażina ta' assolutament li għax ifhem kieku m'hawnx di sistema jaf ikun hawn il-kaws. Fimni, għalhekk nħallu dis-sistema, il-bniedem iħobb jagħmel affarijiet jiffaċilithom u jtihom direzzjoni. Ma jekk tara stampa xi ħaġa, naf jekk tara xi ħaġa sħaba tajt dik isa annimal tip ta' annimali naf xi ma tkun xejn. Moħħok kien qiegħed jirranġa l-affarijiet għax moħħok jaħdem. Ġifri we always seek order. Ekku. Bħala umani. Mela ċal, issa fis-servizz tiegħek ix-xogħol x'kien jinvolvi eżatt? Tajjeb, mela jien għamilt is-servizz kollu kont pulizija, kont surġent, għamilt mill-1989 sa 2011 meta ġejt biex spiċċajt fil-forensika, il-bqija snin l-oħra kont fid-distrett passport officer, però kif qed ngħidlek l-aħħar snin tas-servizz tiegħi kont dak ngħidu jew crime scene investigator. Jusinu crime officer, l-istess ħaġa. U ixxo, kif bdejtek bħala kif tħajjar tidħol fil-forensika? Jew ġast. Mela, l-ewwel qed jien kelli servizz kien soldat, però mhux pulizija u peress li trabit dak l-ambjent. Jew nikber insomma dejjem xaqt nidħol fis-servizz, rid nidħol fis-servizz Ingliż ukoll. Però dak at a later stage f'ħajti u ma tkellimt għalet il-gwerra tal-Iraq insomma kienu ġew ħafna redundant, ġifri kienu kaċċew ħafna soldati u hekk fis-sens kien temmaw l-Olimpik. Ma anyway, mhux ħa nitkellem fuq hekk, nitkellem fuq il-mistoqsija li għamilt klijenti. Interessanti, sa nispandu fuqha. Right. Meta għamilt nidħal fis-servizz fil-1986. Kif qed ngħidlek l-ewwel ma kont stazzjonat bħala passport officer,
ġifri immigration hemm l-airport, mbagħad wara kont inżilt dak iż-żmien kellna liċenzji tal-karozza tal-vetturi biex niftehmu l-belt l-askaris. Mbagħad minn hemmhekk mort id-distritt ta' Sliema, għamilt sal-1999, mbagħad mill-1999 l-ewwel kienu fetħu xi applications biex min jixtaq jrid imur fil-forensika u kont applikajt insomma u kont intażiltu mort hemmhekk. Jiena l-xjenza li affaxxinani, fis-somma ignorant. Imma affarijiet ta' misteru insomma affarijiet jinteressewni wkoll tajli hija misteru għax ma jien naf meta tmur fuq scene of crime għandek kasset tinvestigaħ, sakemm tibda tiġbor it-traċċi insomma tagħmel eżek ġib sobażil. Dak misteru jkun għadu għax ma tittara kif ġara l-każ se tipprova solvih. Ġieli ntqajtu ma' xi każi strambi fis-sens paranormali jekk. Fimni kienu għamlu ħabta matul iż-żmien, imma insomma meta kont hemm jiena dan qed ngħidu fil-90s kien għadu ħaj jafillu insomma jafillu. L-eżorċista Father Melija. Ma nafx għandkom x'amment, ġifieri ma nafx forsi smajt inti, forsi għax naħseb isar minn, ma nafx imma. Niftakru provajt inkellmu, ovvjament. Kienu jisibu. Ħafna daw li jgħidulhom isom traċċetta xi black masses li kienu jsiru ġo ċimiterji obra maqluba għadhom insomma maqluba f'retek. Ejja, dawk jiġu ġifri investigati mill-forensika. Da żgur, mela l-ewwel inti ma tistax taqbad katavru x'inhu skeletru huwa katavru u taħdu magħha ġifri tellhom qabel dak il-maġistrat biss jista' jordek. Is-sekk li ġien bidlet ma nafx għax you have to take into account li l-spiċċek mit-2011 u l-ġilli hemm jibidlu ma naħseb l-istess għadha. Il-Ministeru tas-Saħħa malija u l-maġistrat jista' jordan għala tiġi eżomat kadavru minn hemmhekk. Jiġifieri dak għandek profanity wkoll jekk tidħol fir-reliġjon dak iż-żmien kienet ma konniex għandna dat taħlit ta' kulturi. Fem, u il-polizija tidħol għal dak iż-żmien li qed nitkellem sewa għax illum ma nafx il-liġijiet inbidlux viżavi drittijiet ta' reliġjonijiet oltre għax qabel fi żmieni kienet illi il-reliġjon magħrufa legalment hawn Malta kienet dik il-reliġjon Kattolika Apostolika Romana li hija reliġjon ta' Malta. U għawdex meta ngħid Malta ġifieri għawdex awtomatikament. Nerġa' ngħid ma nafx il-liġijiet inbidlux. Allura hemmhekk tidħol għax hemm ksur ta' liġi in that sense ukoll. Fimtek. Jiġifieri ma kienx hemm pereżempju minn xi naf ikun hemm xi ħadd jgħid li ra xi ħares jew hekk. Ġieli interrogajna nies li kienu jgħidulna li speċi huma satanisti u hekk u dak it-tip, ma nerġa' ngħidlek it's religion. Issa ma nixtiex nitkellem fuq reliġjon, però ħanagħmel parentesi żgħira, ma jiena ovvjament bħal il-maġġoranza tan-nies tal-età tiegħi qabli u naħseb anke ta' żmien meta jgħidu hawnhekk dejjem jagħtuna l-Magħmudija Kattolika Romana, Apostolika ġifieri Muhammad bħala Kattoliku, Kristjan, orrejt nirrispetta l-Kristu ġew dal-bniedem li jgħidu jsemmuh li hu Kristu, però matul iż-żminijiet persuni interessu ruħu wkoll mhux fl-okkult in that sense, tifhimniex ħażin, għax il-kelma okkult tfisser xi ħaġa misteru moħbija. Mhux hekk, imma l-bniedem u nemmen li aħna maħniex waħedna f'dawn l-universijiet. Dejjem kont naqra għandni s'issa naqra insomma nara programmi biex nqarreb lejn il-verità x'inhi ma all right. Parentesi żgħira nerġa' ngħidlek fil-Bibja Ġudajka li along the line ġifieri ġiet ħareġ it-testament li ġiet minnha fi żmien Kristu biex niftehmu. Anki l-bidu tal-Bibja se jgħidlek u nagħmlu lil-bnien in our image, l-Allattana, ma insomma dak kien hawn xi ħadd ieħor qabli u spjegaw ma rridx noqgħod naħlilek il-ħin fuq hekk. Mela allura Alla huwa jien, le?
Ekku, automatikament. Ejjen immaġinaw. Kull oġġett li diħel minn barra din id-dinja. Eżatt. U għalien. Ma jina qed ngħid għalien tal-UFOs biex niftehom, mhux jispirtu. Le, ifhem, most likely. U meta jgħiduna li aħna parti minn Alla hekk hija vera aħna parti mill-univers li għalija bħala spiritwalista għax mbagħad iktar inħaddan is-sens spiritwalista mill-reliġjuż. Illum il-ġurnata għax ir-reliġjon li fil-ġeldu l-nies ma jagħmlux. Mhux hekk? Mela, inti jekk tasar kollox, tiġbor kollox, toħroġ kollox minn hemmhekk, illi jibqalek l-enerġija tiegħek li l-ispiritualità tiegħek u hekk li aħna nsejħu l-enerġija jew ruħ hija l-istess ħaġa. Mela, inqala minn hemmhekk u mur f'dik li hija l-verità li l-univers u kull fih. Issa bħaħna bħala bniedem kif ġejna, min jaf. Poġġejna hawnhekk kienu kombinazzjonijiet. Jiena sebiktar kien hemm bħal meta kollok xi ħaġa li awtomatikament issegwi perkors li fejn wasalna f'hawnhekk u fejn din issa. Jaf il-qudiem nevolvu mod ieħor. L-evoluzzjoni diki ħtibdlek minn żmien għal żmien. Ovvjament. Faċli li tgħid isma' għala kollox kombinazzjoni. Ġi. Imma jekk toħodha minn aspett ieħor, kif ġid ir-realtà men? Kif il-lostja imbniet ir-realtà? Kif ġejna ir-realtà tiegħi mhijiex fir-realtà tiegħek, ir-realtà hija personali ta' kulħadd. All right, jekk kien naf tindaqqa ta' fond, nħossok, jiġek ir-realtà x'ħassejt int ħassejta jiena. Not in that sense qed nitkellem. Inti tħobb tgħid li aħna qegħdin ngħixu ġo simulation li jista' jkun ukoll, jista' jkun qed ngħixu ġo black hole, jista' jkun ukoll. Imma mbagħad jekk qed nitkellmu fuq l-evoluzzjoni tagħna ovvjament l-univers qed jaħseb għalija mill-bidunet. Ma fil-verità il-bniedem jara l-ħajja, pereżempju, mhux il-bniedem, il-ħlejqa tara, il-ħajja tibda minn meta tkun twilit. U tispiċċa meta tmut. Issa, aħna naqisa short lifespan, fimt? F'dak iż-żmien irridu noħolqu ħafna affarijiet u nħarsu għal-futur u nafu l-futur ħadd ma jafux jaf jiġi għada u tmut. Jekk jew mhux hekk. Issa, jekk aħna qegħdin ngħixu mhux ġo simulazzjoni, jgħidli inti, ġo xi ngħixu. Dik evidenza m'għandniex tiġi hawnhekk fid-dinja hekk. Mek bdiet il-ħajja? Dak inti qed tiftaħ Pandora's Box li hemm diskussjoni enormi fuqha. Il-parapsychology insomma l-parasciences. All right, aħna materjali, dak kollox materjali, qed ngħixu f'dinja materjali. All right, għandna l-enerġija ġo fina, li nsejħula ruħ, bak kif qed tgħid minn fejn ġiet. Issa scientifically li nistgħu ngħidu u it's a proof ġifiri fact li kollox ġi minn singularity li mixxej ġi kollox li hija vera mixxej ġi kollox u kif kien Kalle Garricka hawnhekk bosta drabi kif qal sewwaw minn hemmhekk tinissel kollox u spiritually laqat ma għajxna, laqat ma mitna, laqat ma twilidna, konna l-eternità, dik l-eternità. Tifhem biex l-atomi tiegħi jekk tidħol fil-font. Il-kbir huwa bażat fuq iż-żgħir, jiġifieri minn fuq dik is-singularity li fetaħ u għamel dan l-univers kollu. U bliġi miegħu ġifieri biologically, insomma chemistry, forensics li ħankellmu qudiem fuqhom. L-aħħar Nobel Prize kien ibbażat fuq li l-atomi jistgħu jikkomunikaw minn naħa l-oħra. Da żgur hija mela, jikkomunikaw, da żgur mela. Ikunu ġo postijiet differenti. Pereżempju jekk għalhekk hemm l-ħsieb li jista' jkun li kollox il-Big Bang u qatt allura ġiet string theory jew parallel universes. Kollox jisu minn ħaġa għandek eżak għandek il-yin and yang. Il-positiv u l-negativ. Kif naqbad ngħidlek kollox connected u. Eżatt, bħalma għandek il-positiv u l-negativ, bħalma għandek il-kalamita biex niftehmu. Aqbad kalamita u sama. Hawnhekk dejjem positiv u hawnhekk dejjem negativ, ma tistax iddawwar kontrax it-repels each other. Meta tressaqhom fejn xulxin. Eżatt, qatt ma tista' tagħmel għalissa bit-teknoloġija li għandna nsibu mod kif minnaf indawru kollox li l-qudiem naħseb nsibu mod ta' għax mbagħad nistgħu nitkellmu fuq il-problema li ta' space travel ta' l-string theory jisa ġiet stagnat il-ħaġa minn.
Min jafalix, jifimni, dan inti titqis li kollox kull ma jisir għal-militar fid-dinja. L-ewwel anke l-computers inventaw għal-militar l-ewwel u mbagħad ħarġu kummerċjalment. L-ewwel ħaġa dejjem huma jagħmlu possess fuq għal-ħaġa u mbagħad kif jaraw li all right, it's not gonna harm. Il-militar ta' kull dinja qed ngħid ta' kull pajjiż. Ġifieri minnu superpower jew whatever, u mbagħad jorġgħu għal-nies. Ġifieri jien nagħmel li ħan avvanzaw iktar. Anke bħala magni u affarijiet ħajkollna iktar avvanzati biex jekk ħanħarsu għal space exploration, planetary exploration u space travel. Ma inti taf li kien hemm craze fil-40s mill-40s sa 60s fejn. Ekku. Ridu jivvintaw xi ħaġa li taħdem bi gravità. Anti-gravity. Anti-gravity. Diġà teżisti. Most likely, u xek, għax mbagħad jisu biret kollox bħal magna tal-karozza għandek l-element bħal dak jixtuħu li l-ma tista' taqsam l-atomi u tmexxi biha x-xemx hekk taħdem, jiġifieri ma tneħdu xejn ġdid. Taħdem biex ismu Jixtuħu, hydrogen 2, oxygen 1, tissepara l-atomi. Batterija kol ma trid u il-fusion ta' minna perikoluża wkoll. Ma nafx minix scientist in that sense, pero naħseb li taqsam l-atomi dan mhux ħatamel nuclear fusion. Mhux hekk. Iktar differenti. Dalli qed tagħmel inti qed tuħu l-hydrogen bħala combustion biex tqabbad biex ikun hemm sħana. Llum il-ġurnata nużaw dawn iż-żejt u nirraffinaw f'diesel f'petrol u hekk. U dak kull ma hu enerġija tax-xemx u inti qed taħraq xeba nies, xeba pjanti, xeba annimali, tifhem biljuni ta' snin taf ġoġo xorxin u saru żejt. Dalli qed tieħu kif qed ngħidu aħna li tista' ssir jekk iridu jagħmluha l-H2O. Jaqsmu l-atomi. Toyota ġiġa bdew. Eżatt, u titfa' mhux ħad tagħmel l-inkwinament, qed titfa' ossiġnu. L-ossiġnu jaħbad mal-atomi li hemm fuq, irġinsel bħala xi ta' msomma tsir recycle thing. Toyota tista' tmur tixxi. Barra mill-dan naħseb mis-suġġiet. Irridu sponsor man ta' Toyota. Ma Toyota ġabdew xi ħaġek. Nisperaw li tkun ta' suċċess. Ma kif qed ngħid aħna qed ngħixu f'dinja tal-pub kulħadd irid jikol il-kulħadd. Ekku. Dik il-verità. Ma ċal, ġielin sertajt xi ħaġa hekk l-ewwel każ tiegħek. L-ewwel każ tiegħi. Kif ħassejtek? ċetat, u speċi xaqt immur hemmhekk, irnexxieli immur hemmhekk u tkun bħal meta jien naf ħadd tidħol tilab l-ewwel darba u fit-tim. Però mbagħad ovvjament żbalji kulħadd jagħmel, suġġetti għall-iżbalji aħna minn ma jagħmel xejn ma jizbaljax. Ma xogħol interessanti along the lines, ġifieri matul is-snin tibda tant tidra li kif tidħol fuq crime scene, pereżempju. Jekk hemm xi ħadd qed jgħid xi ħaġa u biex jgħid vered isek tinduna ma jgħid ma jisaġew mhux kif qed jgħid dal-persuna. Ġifieri ssib noqqas ta' evidenza ġieli ssibu xi noqqas ta' evidenza kontu jew ġifieri il-crime scene tkun alterata. Alterata, eżatt. Mhux noqqas ta' evidenza tkun imbabsa mela dak żgur issib tinduna f'ċertu każi fim, ċertu każi tinduna aktar wara. Naħseb li xi eżempju naf bħala eżempju, l-ewwel meta tissejjaħ il-forensika sewwa dana tittara li first person jew first officer on this irid jissiġilla il-crime scene biex ma tiġix imbabsa. Biex bikun hemmx contamination. Għax l-ewwel regola fil-forensika hija li every context leaves a trace and nothing is what it seems. Ġifieri jekk jiena naf għaddejt minn miegħek u ħakkejt il-flok tiegħi mal-flok tiegħek xi ħaġa ma' xulxin ħallejna jiena u inti l-fabrics tagħna biex niftehmu dik every context leaves a trace. U jien nafarix minn hawn qatluk lilek jew xi ħaġa ma l-aħħar li raw lili miegħek ma jfisser qed jiena. Issa għax jekk ma morx imkien ieħor u qatlek xi ħadd on a blind corner u il-kamra ma qabdet xejn, qabdet li qed nagħmellek hekk lilek, dak biex nagħti eżempju skajx cake enta ġifieri. Ta' tista' tfisser every contact leaves a trace and I think is what it seems. Mela allura interessanti ħafna
dan ix-xogħol u it's a must l-ewwel persuna, l-ewwel officer on the scene li il-crime scene jippreserva biex ma jidħol xejn u ma joħroġ xejn. Issa mela, biex nidħol aktar fid-dettall. Naħseb kien ikollhom problema iktar meta pereżempju kien hemm ħafna nies per eżempju, tkun hemm xi crime scene, kun hemm ħafna nies involuti fil-crime scene, għalhekk il-problema qabel ma jaslu l-pulizija. Il-problema meta tkun imbabsa għax titfaklaw titfaklem tieħu ħafna direzzjonijiet, għalhekk nerġa' nisħaq l-importanti li l-crime scene tiġi s-siġillat, jiġifieri mhux mittifsa biex nifhmu, ħalli nibdew nifhmu Umbat, x'qed isir meta tagħmel l-analiżi tiegħek dejjem taħdu ritratti, ovvjament, jew intu żaċ ma tan-nar tfittex għall-eskratex jew whatever, tara x'issib, jekk għandek xi katafru hemmhekk tittara l-pożizzjoni tiegħu kif inhi. Jgħidlek isma' silu tħall tarajtu daw, pereżempju, u inti taf li aħna meta jmut il-bniedem anke l-animal ta' every living thing karnali ġifieri, ngħaddu minn dik li ngħidu aħna rigor mortis u livor mortis ġifieri. Ġifieri inti meta tmut ovvjament m'għandekx ħajja ħaġa loġika, ħatibqa' fil-pożizzjoni li waqgħid fiha jew mhux sakemm ma jixqalquk x'hekk ħatibqa'. Mela, peress li l-gravità qed tixbel dejjem l-isfel u ħan nitkellem fuq id-demm issa għax livor mortis għandu xi qasam mad-demm biex nifhmu. Il-qalb qed tippompja l-demm le u tiddur ma' ġismek. Imma waqt li inti m'hemmx jippompja il-qalb mietet il-moħħ daqshekk you're done. Jekk inti nfajf dil-pożizzjoni, il-gravità qed tiġbek l-isfel, ħadd tiġbed id-demm l-isfel. Issa fejn qed tagħmel pressure point hemmhekk, id-demm mhux ta' jimxi. Jiġi stagnat. Jiġi stagnat. Allura, anki ġismek mbagħad jibda jibis mill-extremities għax m'hemmx ħajja, oxygen mhux għaddej, ġol muscles, tibda tiġi riġid, kollox jibda jiġi riġid. Rigor mortis riġid, qed tifhem. Dan sa klezzijat jibda jidħol mill-extremities law. Dejjem l-extremities l-ġewwa mbagħad għandek cycle ta' 24 hours irġa' joħroġ. Però li livor mortis jisib hemm għax mhux qed tiphom x'għall-qalb. Dik stramba stjament meta dik gravità dak għall-natura kif inhi mbagħad tibda tipprepara inti il-ġisem jiġi decomposed. Ejja biex hekk imma stramba kif imbagħad jerġa' jirħi kollox. Għax hekk jaħdem il-mekkanika tagħna qiegħda. Min ħalaqna l-atom li ħalquna naf l-intelligenza li għandna ġofina biex nibnu block by block. Ekk għaltilna biex nagħmlu u hekk jiġri. Ġieli kun hemm pereżempju min imut jekk ikun iżid iżomm xi ħaġa jibqa' jżomma. Da żgur jekk ma jkun hemmx tempering, jiġifieri jekk ħadd ma nassumi jiena qed nitkellem miegħek issa ta' inħartet l-kumit bqajtek kont ninżomm da fejdi. Għajk lax titsew, għajk mux ħadċaqlaq, nek ħajbqajn. Bla vidi. Mem, per eżempju, dana u jiġi secure dek. Lost in place, ġifir ma tkunx tista taqlaw. Le ma tistax. Dik stramba u koll, ostjament. Għax għandek il-rigor mortis t jaħdem, tant tiġi jibsa, taf kem jibbis l-ġisem. Enormi jibbis. Umbat jibda jinħal bil-mot wahdu jerġa'. Sella kontet najdlek, mela, jekk inti tajli isma dan ili sija taw li sibtu għawlek, u ħana nindonaw li għandu reġiditi, għanx sija l-ostja dejlu il-kletzijat, ġiġet tikrib int. Ostja? Fimċet, najli, ġivli dawk tell-tell science najdulom, li s-sina frame bizmin tibda tkellmeki. Anke per eżempju konsistenzi u hekk forsi fl-istorja, per eżempju, kukun hemm xi merder jew hekk. Għax inti għandek per eżempju fingerprints. Fingerprints l-għunet huma uniċi. Dak jitwildu miegħek huma tiegħek biss sissa sa fejn naf jien għadu qatt ma nstab fenomenu ġifieri li fingerprints tiegħi jaqblu ma tiegħek għax kieku jsir hekk allura t-teorija kollha taqa'.
li jiprattika u kollox teorija biss, għax hija prattika tara bajnejk. Inti għandek patterns, għandek 9 patterns u 7 li ġisnajdulhom aħna msomma fil-fingerprints li all right, patterns hemm 9 l-istess bħal mużika għandek 7 noti imma toħloq il-mużika kollha. Fil-finger, qed nitkellem mod sempliċi biex jifhmuni kulħadd sewwa, mhux ħammur tekniku ħafna. Fil-xjenza tal-fingerprints għandek 9 patterns, all right, li anki minn da soba s-soba, all right, jista' jkun l-istess pattern, imma il-mod kif ikollok il-ridges qed iħarsu, tifhem jagħmlu unique minn subajk u subajk stess. Semmaġina inti kemm hawn fid-dinja umani. 7 biljuni. 9 biljun whatever, ma nafx kemm hawn 7 to 8 9 billion taħat mu l-istess. Astja. Don't get me wrong, nerġa' ngħid, jiġifieri bħala pattern sem 9 u bħala ridges sem 7. Da jkun li naf Island, per eżempju, ngħidu aħna ikollok il-ridge, il-loop, per eżempju, dak wieħed mill-patterns tiela, bada ikollok bħal qasma bejn ridge u ieħor u jkollok line. Tifhem dak jgħidu ridge għal dak il-pattern, ikollok iktar ridges, jiena ikollok Isek bħal QR code. Eżatt, jekk tittajtek, eżatt, accidental, naf kombusit hemm ħafna. Kif tipprevlevawhom hekk? Daka biex ngħidu kollox darba daħlu li ġo fiegħed jinġew tal-fingerprints u ġabu li. L-ewwel trid tkun hemm flat surface dejjem, biex ma jkollokx flat surface mhux ta' telefon. Għalmenu meta kont hemm jiena s-sena ngħid it-teknoloġija naħseb kibret u l-mod kif tista' taħdem xjentifikament fil-forensika naskibu wkoll xi missila maqtuħ. Ġifieri qiegħed maqful ġo time capsule meta spiċċajt jien qed nitkellem sewwa. Mela dak qed tgħid dusting għalulek dusting inti tinsix li il-fingerprints jiġu fis-seħħ għax inti dejjem qed toħroġ l-araq minnek. U għalek għanna daw il-ridges insomma u l-patterns kif għat kiena u għanna sweat glands insomma taħt il-ġilda u meta tmiss għetħalli imprint inti. Tijak stess, tal-araq. Dak kull mu il-fingerprints u maraq. Astja. Dak li u dak jinxfu u jibqaw l-ek fuq il-surface bħal dabrek namillek, ġifiri, jek mux ħadbabsu inti hemm ħajba, mbagħad niġina ndastja u ntellaw. Astja. U mbagħad tibda tqabbel tgħid isma' ħa nara x'għandi fid-database ħa. Jekk tinserta jkollok ta' xi ħadd li qabel tgħid ma da kienu jew kienet. U mbagħad tibda investigazzjoni u jagħti raġuni għal fejn ma kienx hemm għaliex għandu l-print hemmhekk. Mbagħad biex jagħmlu investigations. In that sense. Issa għandna wkoll il-DNA nitkellmu fuq d-dem fuq salajfa insomma fuq body fluids affridek. Tista' toħroġhom mix-xahar ukoll ix-xahar li baseta x-xahar għandek id-dem għaddej minn ġo fiha. Tinsiex aħna d-dem kollu qiegħed bl-ossiġnu b'kollox. Imma eżempju jekk kemm jiqpa' tajjeb pereżempju fuq xi surface id-DNA? DNA jekk ma don't alter it, eluf kbar ta' snin. Jiqpa' tajjeb. Eluf. Jiġifieri m'hemmx da. Fimni llum Għax imbagħad għandek ħaġa inti. Tista' tagħmel klon id-DNA llum il-ġurnata. Nassumu li għalhekk dir ħaġa strabba li nsib. Nassumu li naf kien hemm xi omiċidju ġol post. Sawa. Kien hemm persuna xi xhur qabel kienet ġodda l-post u sabu d-DNA tagħha, dak jiġi. Ja, taħna kif għatlek, għatlek, ħan jitkellem fuq il-fingerprints biex ta' DNA li in sensu għal skop ta' investigazzjoni qed ngħid l-istess ħaġa għal-kemm orajt għandek DNA fingerprinting ma jfissirx fingerprints ta' DNA fingerprinting, għandek dawk l-erba' nucleus li tohom isem xjentisti għandek l-ATGUC. Li kunu unik għalik biss dawk. Ħlif għal-identical twins mal-arja, l-identical twins għandu jkun l-istess.
Dawk jagħmlu tnielni fingerprinting tiegħek u jkun jafu kont hemmhekk u mod inti tispjega fejn kont hemmhekk. U jiġifieri tissaħħaħ l-evidenza tiegħek inti għandek dan id-DNA għandek il-fingerprints u għandek affarijiet oħra. Jista' jkun għandek id-dem pereżempju. Tajt subajk jew xi ħaġa. U ħatam telef għad-dem, inti tkun dawlet mid-dem tkun taf jekk hux uman, jekk hux ta' mara jekk hux ta' raġel, dak tarġa tidħol fil-nukleus tiegħu insomma u tara hemm ċertu X'blood type? Ovvjament, il-blood rhesus factor għad toħroġ minnu. Anke dem ta' annimali, tista' tgħid tisma' da dem ta' żiemel, da dem ta' kelb. Allura inti tibda tal-ejmel, għax inti ħassib ukoll min ipprova jfixklek fix-xogħol tiegħek, ikun qed jgħid xi ħaġa b'oħra, jew inkella jkun issettjaw ix-xena ma jkunx vera, tkun messa xena. Ma fimni, bizmija siġi li semnija, jkunu messa xena ma jkunx vera. U tinduna. ċar, nisnieqsa. Nisnieqsa ġifiri missing, għettajt fil-sense reported missing? Reported missing. Kien titħol forensika u kol fihom. Meta nsibu xi ħaġa, iva. Qabel l-investigazzjonijiet jew hekk, naf, meta jkun missing tidħol forensika. Normalment għal Malt qed nitkellmu, nerġa' ngħid ma investigawx. Minuta, tim ċans. Nerġa' nirrepeti li spiċċajt fil-2011 li ma nafx li ġiet inbidlux. Issa sa meta kont hemm jiena nis riportati nieqsa. Jekk ikunu minors, jidħlu l-pulizija fija jridu jinvestigaw. Jekk ikunu tal-età tagħhom li safejna fina tal-istess li ġew Malta, inti meqjus bħala adult ta' 18 sena mela li naħseb għadha l-istess. Dak biex jinvestigaw mbagħad jien naf min ħajġitik l-informazzjoni daħħallek is-sospett li ġara ċi foul play biex nifhmu. Il-bija le ma jidħolx ostjamba pija. Meta kont hemm jien, issa nerġa' ngħidlek ma nafx inbidlux li ġiet. Għax kieku jien naf bħala fuq xi dejta u hekk naħseb fil-ma sens, jekk jien jfimni ħanajlu, oraj, forsi naħseb nafx qed tipprova tgħidha, jien ngħidu jien naf ġejt rapportatni jiena u minn rapporta li jaf li naf għamilt implan ġo dar samil u xew għandi xaqata xi ħaġa jew għandi naf xi ħaġa xi boldi ġo fija. U daħat jom l-informazzjoni u ma jibdu investigaw li isma' minn raħ dentist, minn raħek, minn operat, tifhem, ma tibda tibni u tara daqsxejn u tibda tfittex, ma ngħidlek irid tkun hemm raġuni għalfejn. Għalix dala bnidem ta' 18 sena forsi ma rixi u jgħot iktar id-darmi għaku. Il-barra għorrajt mannamal, lampastambat u tinkwit għalih ma s-sajlu ġej. Għara bnidem ta' taħlet għalih, dak tidħol il-polisija u koll. Ħabba l-miners. Ħabba l-miners. Ġiri kienaw xie kas ta' kitten mutilations. Ta' xiex? Kitten mutilations jew xi annimali u l-inftakarijiena mhux mutilations kienu għamlu żmien għodu jisalbu l-qtatis u hekk dak in that period bħal meta kont tngħidlek ta' federalija li jaffrillu biex inti bħala time frame u kienu jwaħħlu f'satanizmu insomma u affarijiet hekk. Ma kienx satanist minn għalija? Ma jidrilix, le, ma jidrilix. La jfim dela jista' jkun bniedem ma tafx kollox u moħħu tajli, alright, nemmalu xilu ħlejqa wkoll. Jiena ħobb l-annimali ma nemmenx li għandek taħqarhom, imma il-moħħ taf kemm hekk faċli. ħafna barrani nisajruhom, ta' sarek ma. Fimni, fil-gwerra ma nafx kielhom Maltajjela, fi żmien il-gwerra kienu l-ġuħ. Ifhem, jisparixxu ħafna qtates kultant. Niklu t-tiġix mhux qed tiġix, niklu żwiemel u niklu xekku. Kollox annimal ħajju. Eżatt, ma fimni, hekk ma tikolx mutu. Jekk ħadd ikol annimal għax jiġu dawn il-vegans u vegetarians. Jekk ħadd ikoll il-ħaxix qed tieħu l-ikel tal-annimal. Mhux hekk tiġi. Issa Arnold qed jivvinta dan hawn. Ejja rajtu. Ejja ma dak mhux inset mhux annimal ukoll. Annimal ukoll. That's got the fucking bullshit man. Madonna aħna għandna l-iskellu trotana kif aħna mawlin għandna daw biex niklu carnivores u biex niklu il-grains. U l-ġisimna bżonn kollox fil-limitazzjonijiet tiegħu. It's all fucking bullshit. Bostja. Samur il-ġungla, jirak l-Unajtu se kollix. Hello.
Il-Mirko naħseb li naħseb, il-Mirko jaħsbuħ waħed minnhom peress li għandu xaru hekk. Dali ma trebu. Jaqbad mijak das. Ċubakka, għalla Star Wars. Xkont sanejlek ċal. U barra ma ħdimtek fuq. Le, barra ma Malta le, fim dak għandhom il-polizija tagħhom ovvjament. Meta ġieli forsi għandna bżonn joint investigations forensikament kollha ntellaw samples pereżempju. Jien naf illum il-ġurnata ma nafx jagħmlu xi DNA Malta, ma meta kont hemm jiena ma jidhirlix li konna nagħmlu DNA. Konna nibatu Ġermanja jew l-Italja jew whatever. Jien naf anki naf. Fil-verità irħas minn Malta. Għax jien kont nibgħat id-DNA tal-Asafar. Vera kien irħas, Ma għatkelmu fuq murder, ġifiri, mux. Għarħasu, ktar accurate, ġifiri. Iktar accurate, fil-sens, accurate ċarta, Kull ma ta' kien hemm l-ħtiġa li konna nagħmlu konna nibatu għom, ġili kienu jitalaw l-esperti ġifiri magħhom. Kienet esperti aħna bħala forensika li għadha l-istess il-liġi. Il-kodiċi kriminali 346 il-powers and duties of the executive police, ġifiri executive police, il-polizija biex niftehmu, xumma għandek judiciary police, dak huma l-qrati, l-maġistrati u l-mħalfin. Mela dak bħala introduction, brief introduction biex ma niżvijax ħajfmu n-nis qed ngħid. Mela għandek il-kodiċi kriminali, section 346, chapter 9, ikmel istejjer żball. F'jissejl insejt, il-qtajt, u jiprovdilek fej kif għandna taħdem l-Pulizija Eżekuttiva. Issa fuq l-istess binarji għandek l-avukat il-maġistrat inkwirenti. Ġifil l-maġistrat inkwirenti dak ngħidu l-maġistrat tal-Assa. Meta jidħlu ċertu każi ta' ċertu portata li hija maħsuba fil-liġi wkoll meta u kif jidħol il-maġistrat. U għandu dritt u l-obbligu li qabbat l-esperti tiegħu. Issa f'dal-każ il-forensika u Malta ma ta' kontem jiena kienet magħmula minn nies tas-servizzi ġifieri kollha pulizija konna aħna. Issa prova fim. Mela jiena għandi l-kummissarju fuqi, dak huwa il-head of department biex nifhem l-kummissarju tal-pulizija. Għandek id-direttur, il-head of department tiegħi fejn qiegħed stazzjonat jiena. Dr. Abella Medici. Meta kont hemm jiena. U mbagħad għandek il-maġistrat inkwirenti, ġifieri għandek section oħra kif tipprovdi liġi li hu ma jrid jaħtrek biex taħdem fuq ix-xogħol meta jkun xogħol ta' natura li jidħol il-maġistrat fih, ikun ċertu naf xogħol li jolqod ċertu artikli fil-liġi biex niftehmu. Issa jekk ma jaħtrek xogħol da inti l-evidenza tiegħek li ġbartu hekk u tagħmel dwar xi jiġi kollox null. Null, ossja. Mela, inti min ta' ma ħadd insejħ għall-pulizija, ġifieri qed ninvestigaw. Il-pulizija qed tinvestiga fuq dak il-binarju wkoll. Mela qed tipprova ssib bilanċi jiena bħala espert biex ma jkollux konflitt ta' interess għax jiena dak li qed naħdem għall-maġistrat mhux għall-pulizija, ma l-pulizija qed jinvestiga wkoll. Ġifieri Volderi, jekk il-pulizija għamlet investigazzjoni u tiġi preżentata, ġifieri jekk kienx nifhem sewwien, il-pulizija għamlet investigazzjoni separata, ma kienx indaħħal maġistrat sewwa, u għamlet l-pulizija l-investigazzjoni. U mbagħad jekk tmur il-qorti, ġifieri, il-maġistrat jerġa' jqabbad esperti ieħor. Għalhekk għadni. Jew ikella jaqpaw fuq dik l-evidenza. Nispjegalek, għalhekk għaslek skont in-natura tal-każ x'inhu, jekk in-natura tal-każ m'hemmx maħsuf liġi kriminali li għandu jissejjaħ maġistrat biex issir inkjesta maġistrjali, mela l-pulizija wara nkun tibqa' taħdem u tista' tajjeb l-esperti tagħha bħala pulizija bil-forensika. Jibqa' validu mal-qorti. Ma normal, jibqa' validu. Għax inti mhux inkjesta maġistrjali. Da ma ta' kont hemm jiena nerġa' ngħid, issa ma nafx li ġiet inbidlux. Imma eżempju il-maġistrat jerġa' jqabbad. Ija, ma kont se nispjegalek. Ninvestigaw fuq parallel lines. Jekk il-maġistrat jgħid li jiena kien il-maġistrat naħdem espert tal-maġistrat tal-qorti biex niftehmu. Issa, però inti l-investigating officer sewwa mort tagħmel research għand Mirko u sibtu xi ħaġa da. U jgħid li ovvjament da ħajafża l-maġistrat. Mela l-maġistrat ġafżat bija, biex għamlu nitilfu ħin.
U fil-nomina, jikteb xamilġu, u inti tuħoħsib tiktib minnaħat jgħu għol ħalli l-kas jekk insolvuħ ma jaqax jirreġi fil-qorti, għaxum bat terġaw tajt, meta tmur l-qorti, meta l-polizija tressaq, f'ċertu kasi jiressa l-Avukat Ġenerali, ma dak at a later stage. Inti qed tippreżenta x-xogħol tiegħek, l-inkartament tiegħek, inti l-maġistrat qed tippreżentaħ lill-maġistrat u mbagħad tal-ġudikatura kriminali ngħidu aħna tifhem fil-qorti għax imbagħad jidħol maġistrat ieħor. Il-maġistrat inkwalenti jiġbor l-evidenza u bħalma tiġbor il-pulizija. Iħejji kollox u jibatu. Dak mbagħad jekk nassumu jien naf ġejt suspected inti fuq dal-każ li qed ninvestigaw aħna u ġbarna l-provi u l-pulizija terresquk lilek. U mbagħad dak mbagħad tittikletixet il-qorti inti, jien ġifieri bħala espert u l-pulizija u x-xiela bla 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 bla. Mbagħad il-maġistrat jar tal-qorti issa sewwa mhux ta' scene of crime. Il-maġistrat ta' ġudikatura kriminali. Jibda jiġbor il-provi. Jaqqat il-verbal, proċess verbal, ngħidu li jibgħatu għand Avukat Ġenerali. Astja. Ija, bil-Avukat Ġenerali jara li hemm biżejjed provi biex inti titressaq, pereżempju l-qorti jibgħatu lura bl-artikli. Il-każ, u ma tibda proċess biex kemm jinvolvi xogħol, għalhekk għandna komunikazzjoni. Xeba każijiet waħlin l-qorti. Issa dan nerġa' ngħid nirrepeti, qed nitkellem jiena speċjajt bil-2011 sa dakinhar. Ma nafx inbidlux il-liġijiet, ma nafx il-proċedura nbidlix sew. Fuq li meta kont ninservi nista' ngħid għax ma bqajtx intis m'għandix għalfejn. Mhux hekk tkun irtirajt. Ġieli seħħulok lura ċar. Biex tixet iva, mela, ġurijiet u hekk kien hemm li kont spiċċajt mis-servizz u kelli niklanneċet nerġa'. Astja. Mela, mhux bil-fors jekk ħdiem fuq inti. Xort implikat. Bil-fors, mhux it-testimonjanza tiegħek, x-xhieda tiegħek tittajda. Jekk immut, hemm ir-rapport jaraw lilu, ħaġa aħna mbagħad inħejju rapport. Ovvjament, ma xorti tittikla tixed. Astja. Il-liġi jekk qiegħda ma tista' sakemm jibluha ma nafx. Ġifiri, mbatt il-testimonjanza dik għal xejn ma ġifiri. Le, mux għal xejn, ifimni dakka tiġi mbatt il-fajljata. Inti għamil ġuri, tlajt, ma mux l-affarijiet għedin. Fil-demokrazija, u suppost, għedin l-affarijiet. Jema nistax nakkuża l-mirkol għallem l xaħġa u ħattu għant l-inkwizatur u t-torturajtu. Lex, fil-sens. Dak izbidek kien, ullum le. Efem, jena darba kien hemm wieħed waħħinni danaw tal-vat, ma kienx jaf l-istorja, għabata tajjeli, għax darġi wieħed fil-ħodu jixi minn għandi, u kien jaqsu jħu l-ħobza, ħal-ħobza, fim baħi il-barra. Deka administrativ, tlajt il-qorti waħed 16%. U ma kellekx avukat? Appellajta xorta għonħalla, sammu xaxi avukat. Li appellajta ġast biex noqgħod naħlilu ġurnata, fim biex noqgħod naraħek jilbes iġlek u noqgħod hemmhekk. Għalek biex xorta ħallastom morta ħallastom dak Di tal-fatt minna li għadha tesisti u ġifieri li jekk ma jkollux il-receipt jiena bħala client tiegħek. Ejwa, ma da bedek kużani ġifieri li Dik tassattiva, di bħal tal-lights, taddim il-lights u ġibelek litrat, bum. Għaddej jinnaf, suppost bis-sabajn u għaddej bid-design. Sekki difettuża il-kamera, tista' tmerja. Mikkalibrawhom ta' suppost. Ma forsi ma kienx ikkalibrata. Kif kan nista' jgħinlu isma'. Alright, nista' nappellaw whatever, imma dik il-liġi tassattiva li qed tgħid inti naħseb kellek dritt li tell-avukatu. Mhux għal xejn, ma għaliex għal xejn. Għal xejn wan il-klient kien anzjan għalli m'għandix ħinx naħli, qedlu thank you. Ma dak bħala xieda qed tgħid inti, ovvjament għandek bżonn ix-xieda. Għambat tfakket mux ħanoqat nitlaw l-kommedja. Insomma, anyway. I'm sorry. Jalla jkollok iktar sponsors għalli ġibu. Li ħana meċċajt, li nixqna mal appell ta' għandek program interessanti ħafna, għandek mistednin interessanti ħafna, suġġetti interessanti ħafna, naf li segwuk l-ukbar, mela li jgħat t-tini wieħed inti klassifikat. Xaħġi, t-tini wieħed għedin intom.
podcast bil-għalija. Mrabaħa, muj. Ta' nishtiq li namel appell ġenwin li jisponsorjawkom, ġviri, għax għandkom tagħtu platform for free thought najdu l aħna for free speech. Le, aħna nistidnu n-nies u jgħidu. Dak li jkun ifhem li qed nitkellmu fuq il-vet. Jekk kan reklama miegħek, u mbagħad niddikjarhom fit-taxxa u mhux hekk. Mhux hekk, ekku. Aħjar li ħallasom taxxa għal inqas minnet jirreklama. Mhux kollha, imma jkun hemm huwa parti sostanzjali. Kont istaqsi għajli. X'kontent fuq xi xkun nitkellmu għadonna. ċekja waħda mirkux. Blank jgħid. Nitnuqqaf kollox. Le, orajt, mux Kemm għandna? Mulle mux xoħat nħu pjaċir tibżax nistendu fuq 5 tijim. 45 to 50 minutes. Tajjeb, mela spiritualita, xaġa fuq l-okkult, jina għatturu kol, insomma, whatever. Jgħat s-segwi xinu iġri barra fuq li UFOs u l-Kongress Amerikan? Hemm diskussjoni serja ħafna għaddejja bħalissa naħseb ħadd titkellem fuq it-tek u għandek idea sew jew? Għandi idea. Dali ħareġ l-aħħar wieħed David Grush. Mhux hu biss ifhimni, hemm ħafna teoriji u anki biex jenza li permessa l-Osernu daw. Ħassasik domanda. ċal, dal-axħar qed joħorġu ħafna formazzjoni l-Amerika fuq Freedom of Information Act fil-Kongress. Kongress, ejwa, jinvestigaw l-UFOs u dak li qalu qatt ma kienu u mhux tal-li ma kienux. Imma insomma, kxatlek fil-budin, kull ma jsir kollox għal-militar l-ewwel, ġifieri. Fem, biex xbew bomba atomika John of Carolina l-Amerika għal 60 sena. Ma hija, ifimni, if you want to hide something, hide it in plain sight. Dak kienu tilfu, kien ġara accident, kien waqa B-52, u waħda mill-bombi, kienet ġor żewġ bombi atomiċi, u waħda mill-bombi waqat, u kienet fl-aħħar stage li tisplodi. H-bomb ta' ġifri mux ċajta. Kienet tajrnu. Sulfarina l-lum di. Le, kienet ta' meħsara irreparabli għallek. Ovvjament, imma immaġina fejta l-lum. Ġifri biex xbew dik għal 60 sena. Jafu kif. Rajt ħaġa ġal. Le, bħala UFO ma naħsibx li għadċrajt, le. Ġifri if I witness the UFO tajt, jien personali ma jidirlix, ma naħsibx, ma jidirlix. N-interessa ruħi fihom, fil-fat kod nistudja l-astronomija. Ma tafi xaħat li razguf UFO? Ma jidirlix, ta' ma naħsib. Ma kont ma xi barbecue ek ximkien jilek rajt UFO? Le, ma jidirlix, ma niftakarx. Pero jien personalment, alright, ħanajt nemmen ġifiri m'għandekx bżonn evidenza, ma tajt nemmen, imma xi evidenza iktar irid kollok bżonn universijiet bħal daw. Idħol ara fuq ir-ritratti li għandna computerized taw tal-Hubble teleskopu dal li għandna il-James Webb. X'jista' jkun galassi u triljuni ta' pjani tispiċċaqat aħna biss. Impossibli. Ma jistax ikun. Naqa kera u kol kieku ma jistax ikun. Ma tagħmel sens. Imma m'għandix provi. Għax jekk għala kemm il-bniedem għajja ngħidu baqalu kemm baqalu miljun sena. Skont ix-xemx jew skont kemm nibqgħu x'id-dinja aħna. Kemm baqala x-xemx. Ngħidu ħafna. Xi biljun sena jikkalkulaw, ma dan kalkulu sum. Da għanna l-ħin biex nifirxu. Intimen għallek jista' jkun forsi ġara hekk b'ximkien ieħor u ġejna hawnhekk. Dik kostja, ajwa, rajt, jista' jkun probabbli minn Mars ġejna aħna mhux. Rajt teorijament awtur li jgħid li aħna ġejna mhix il-pjaneta. Per eżempju. All right, fil-bidu tal-podcast għatlek all right, bħal ħadd ieħor u mulet hawnhekk, allura mamdin whatever sejna kollha mamdin taħt reliġjon oħra. Imma mbagħad meta tibda tikber u taqlod interessa ruħek. Jien nitkellem fuq l-Anunnakis, bħalissa msemmija ħafna Nibiru dik il-pjaneta li skont Zakaria Sitchin kien malija l-ewwel miedem li kien għamil translation tal-Cuneiform tablets tal-Assirja u Maljeni. Jekk taqbad ix-xeb ħaliem fil-Bibju Ġudajka ġifri li minna ħarġet il-testament il-ġdid u wara l-Islam l-aħħar ħaġa. L-Islam l-aħħar ħaġa, iwa.
Qabilhom ġa kien hemm ġilla Sirjani, l-Eġizzjani antiki, ġifieri daw qed jitkellmu fuq daw l-allat, l-Anunnaki li ġew fid-dinja u insomma għax rridu jfittxu d-deb, għax teori kif hemm miktub insomma skont translation li l-pjaneta tagħhom kienet qed tmut bil-mod l-atmosfera, kollhom bżonn jagħmlu d-deb u biex jirranġawha. Biex jirrepelljaw ir-radiation. Biex isewwuha biex nifhem. Rabba radiation. Whatever. U ġew hawnhekk insomma sabu li taqbel il-gassis li għanna, ħna ma taħħom hemmhekk. Id-deb. Għatna nimxi pass. U kienu qed jibdew jagħmlu mining għad-deb. Però deċidew għallu hawnhekk diġà kien hawn il-kreaturi. U fost daw il-kreaturi sabu kreatura li kienet ħafna promising biex jiklonjaw jew jagħmlu jinnaf genetic engineering fuqha u jħorġu u jagħmluha fix-xebħ tagħhom. Mela jekk tqabbel dan ir-rakkont tal-uniforms li Zakaria Sitchin kien għamel translation tiegħu I stand to be corrected sewwa. Right, minn fejn il-bniedem qed inħaffef ħafna biex ma ntawwalx ħafna. U meta viżavi l-Bibja li u aħna nagħmlu l-bniedem fil-forma tagħna. Ġaqegħdin hemmhekk. La fil-verità ma dik l-istorja tgħidlek li huma l-ewwel mamlu li ġiġi. Whatever. Li ġiġi ma rridux jobdu l-Anunnaki, insomma. U ġew il-Watchers u saret ġilida fis-smewit. Għallu sma, enki rrit joħloq dan għaxħom minn id-dieħor u ġejn aħna. Pero interessanti, għax kunnet nkellmu fuq il-forensik u fuq il-genetic engineering u hekk u din li insomma fretek, minn li hemm kromosom li ma nafux kif ġiet aħna għandna ħafna chromosomes fid-DNA tagħna li huma junk garbage jew whatever. U ma nafux minn fejn kif. U in a sense tagħmel ġejsen sajli għalfejn. All right, l-iskeletru tagħna, il-bioloġija tagħna, bil-mod li nitkellem aħna nitkellem u ġifieri nistgħu għandna communication aħjar mill-animal oħrajn, anke subajna insomma, tibda tilab, tibda tikol il-laħam u hekk issa jgħidu li jridu minn mindu bdejna niklu l-laħam l-intelligenza tagħna kibret. Kibret iva, eżatt. Jista' jkun hemm ukoll xi involviment mill-mushrooms, mis-psilocybins. Il-mushrooms naħseb l-ewwel ħaġa qabel is-cyanobacteria, le naħseb l-ewwel is-cyanobacteria għax dik titlu s-siġnu wkoll. Imma insomma għax naġlu qed naqbżu ħafna. Ejju, mhux hekk imma lex aktarx li s-psilocybin mushrooms kienu parti mit-trigger tal-li. Il-trigger ifhimni. Bniedem prova jiskopri. Il-trigger u fl-ispazju insi il-Homo sapiens, ejjen ninsew lilna. U ninsew l-Anunnaki u kollox, ħan nitkellmu b'mod ġenerali fl-univers fid-dinja tagħna tanti qiegħda fil-Goldilocks zone tajjeb eżatt, jiġifieri lejja sħuna ħafna u eżiek jisħa ħafna. It can sustain life as we know it, all right? Għax aħna l-uniku modelli għandna uffiċjalment huwa d-dinja tagħna. Carbon-based life. Carbon-based life. Sewa u pulma fija. Issa, all right, aħna t-temperatura tagħna ma tistax taqbż il-35 degrees jew whatever. Tibda b'dak id-denju insomma affarijiet hekk. Inti mhux ħad toħroġ barra 50 degrees għax tibda titqalla. Ġismek mhux tajjeb. Tilqaq l-ossiġnu. Mhux hekk. U l-assistent ma jfissirx ħafna għax jibda jfriża d-dem. Ma jfissirx li memxin naf ħalajja oħra x'imkien ieħor li huma differenti l-bioloġija tagħhom għal tagħna, anke fl-istess dinja tagħna hemm ċertu insetti u annimali l-bioloġija tagħhom għalkemm we share the same biology huma differenti jistgħu jgħixu ġo silġ pereżempju, silġ l-Antarktika qed nitkellmu. U mbagħad hemm minnhom daw il-sejx jgħidulhom bħalissa għandhom isem ikunu ishom bħal microscopical alla ta' ġifieri ħafna creatures jgħixulek fil-nar, jgħixulek fil-gasis, jgħixulek fl-atmosfera ssibhom. Xejdulhom bħalissa. Insomma. Tardigrades. Għandhom sitta qajjem insomma, issibhom fis-sodda jgħu għollaw. Kullum kien. Allora li qed ngħid jien huwa għandek l-element tal-ilma,
l-oxygen, meta għandek hydrogen, nitrogen, aħna għandna xabba gases fid-dinja tagħna biex kun daw bħala kreaturi fid-dinja qed nitkellmu sa mhux kif ġejna aħna l-bniedem biex ħadd ma jaf assunzjonijiet biss għandna jew tbgħu minn reliġjuż issejħin ir-reliġjon. Ma jifqu x-xjenza noqgħod iktar. Tifhem. Single cell amoeba u ma tibda l-evoluzzjoni. Issa, allura għalfej aħna għagġelna l-għazek. Xini, ħatora ma jekolx laħam, klip ma jeklux laħam, l-ljuna ma jeklux laħam, l-iskelletur taħħom ma jimilix faċli, forsi, għal-jom imma memxie xadini. Nfem, l-orangotango s-sadaħlu fi Stone Age, għabdu jużaw l-għodda. Eżatt, allura jista' jkun li evoluzzjoni wkoll, allura bl-istess account. Għaliex aħna jekk ngħidu li ħriġna minn dik il-fera, evolvejna daqshekk malaj minnhom. Jekk huma għadhom risim mill-Stone Age li qed jevolvu naturalment, sakemm ma babes nixfihom aħna, sewa ġelhom jisiru ħafna affarijiet u ma nkunux nafu. Suppost aħna bħalhom qed nevolvu mhux evolvejna. Daqstant ritmu maġġel. Il-bniedem naħseb xi at one point ra xi ħaġa. Fimt li triggerjatu li jew kien jara xi ħaġa ta' spiss. Jienek naħseb tajn li ġalitu jagħmel step up. Ġifieri. Issa jiena bħala animal ma nafx, sewa jiena ma nistax nidħol ħa nispjegalek minuta. Ma nistax nidħol f'psikoloġija ta' kelb ta' dolfin jew whatever għax ma nafx. Jien bħala bniedem nista' ngħid. Inti mhux ma jħossokx li hemm xi ħadd fuqek aħjar minnek. Tħoss li hemm xi ħadd ikbar minnek spiritwalment. Qabel kont pasta. Pereżempju, tħoss li m'għandekx toqtol. Għal xejn. Tħoss li m'għandekx tisrawek, fimti. Qabel kont pasta supprozuntus. U ma konx tikkomunika mi żgur għalna. Ma dak jista' jkunu fattori oħra. Tardit rednek, fimt? Ġifieri. Illum il-ġurnata iktar humble. Għalxiex. You evolved. One, esperienza xi ħaġa li ġalitni naħseb, oret, meta kont żgħir kont rajt UFO ma kint soppressajta f'2009 rajt UFO wkoll. Imma l-aħħar waħda kont matur biżżejjed biex ngħid x'il-lost jagħmel min xejn. Fim ċirit ngħidlek? Nafx irid tajt, ifhimni nerġa' ngħidlek nirrepeti. Jien spiritualista iktar reliġjuż. Mid-2009 sa l-ġurnata naf li jisma' m'hemm xejn li jisparixxi u jerġa' jiġi fir-realtà. Ma dak tista' tkun aħna nimxu by vibrations, il-vibrations. Ma naħsibx li hija vibration. Jista' jkun li kif qed tajt inti qed ngħixu f'simulazzjoni avvanzata? Dik kienet tant kienet Mirko raħ il-video. Ġveru jgħetem fuq l-internet. Kollem glitch fil-Matrix. Le, di tant kemm mistramba mennen ħaġa. Ma jista' jkun li daw jagħmlu cloaking device. Jista' jkun il-vibration tagħhom inti jekk taqbad fan. Isma' jara. Ma tistax, you can wrap your head around it. Il-ħaġa. Ħanejlek għajxiex men. Tittara. Ija, mux għet Amerik. Dik hija xi ħaġa tiegħek personali. Pal minn jgħid. waħdi. Ma xorta inti rajta u dak ra. Ma xorta inti personali. U forsi l-interpretation tiegħek tkun differenti mill ieħor għax klem xi ħaġa li lek laqtitek mod u dak laqtiet mod ieħor. Le, jiena li hija xi ħaġa teknoloġika li kien hemm hija xi ħaġa reliġjuża. Eżatt, kif ngħidlek, it-sumbat moħħok kif jipperċepixxi l-affarijiet. Li kont se ngħidlek li it's a proving fact li aħna naħdmu fuq frequencies. Jista' jkun mod, tant huma avanzati daw li jsibu mod kif jagħmlu frequency u inti bajnejn aħna qed narhom li sparixxew, mhux jkunu sparixxew, għax ikunu daħlina frequency oħra, wormhole dimensjoni oħra jew whatever. Għadhom ġo l-istess spazju ġifieri. Space intema mhux l-istess, l-ewwel time mhux vera jeżisti dak aħna f'indajnih. Mhux hekk ovvjament. Space, all right, jeżisti da space bħalissa. Anke l-space within space, you can open up the molecules and make a wormhole, teoretikament, ma nix teknoloġija biex namluha. Teoretikament, ma mbarres li għanna l-gravità, aħna għadin space time, u muxek il-gravità. Jien Black Pepsi Max, li tant kemm huwa b'saħħithom daw, l-oġġetti li jiġu hawnhekk, li huma għandhom biżżejjed biex jagħmlu black hole, jekk tisplodu waħda minnhom. Jekk iridu
ġa faqawna l-għenna, fimni. Ovvjament. Fimni, naħseb bit-teorija li għanna, bit-teknoloġija li għanna, għahna wasalna fissa li nista' nagħmlu black hole. Jekk tiftakar jien naf jekk għandna kamment għal-bidu li kunu jagħmlu l-Hadron Collider ġo Lucerna, f'Lucerna għandhom li jgħaddak il-Hadron Collider. Il-biża kien li jista' jagħmlu kisru jfarkolati u jagħmlu black hole and then engulf the whole space around us bid-dinja kollox. Għammajdum. Mux ħatkun ċaħġa. Ħanajlek biex tamel black hole. Titi kollok supernova, ma supernova l-alla, ġviri, il-xemx tagħna żgħira biex tagħmellek black hole meta tisplodi. Timplodi, issa ma jekk tibda tiklef mill-atomi tagħha, ħadibda tiġbed leha, ovvjament. Ma teorija li ssir red dwarf u it expands ma tinfaqa, mux jissir supernova, għax miex kbira bizzejiet, biex jissir supernova. Ostja, miex bizzejiet. Tani yellow star. Dak taf li jem scales tal-isselelu. Naf li jem scales. Għandek il-white dwarfs. Il-white dwarfs, għandek red giants, insomma, yellow giants. Hemm xi waħda. Blue giants. Hemm xi waħda blue ma. Blue dawk supernova normalment. Li jagħmlu rip in space. Palmeta għandi daw tinċartu. Tifhem, issa black hole għax tanti hemm gravità enormi li d-dawl ma jaħrabx minna, allura jiġi black hole. L-elements, ma jibqawx elements imbagħad. Jinbidlu l-elements, ifhimni l-elements jinbidlu, l-elements tanti jinbidlu. Għax jisek inti jisek bat fabrik u taqqabtu sewwa u xekket ngħidu meta jkollok black hole u maddejt minna ħall-oħra. Fim? Issa dak il-fabrik qed ikompli jiċċarrat. U fejn imur? Fejtimu. Allora jek mux id-dinġu simulazzjoni. Jista' jkun. Mux ħammerik, ma m'għandniex provi. Jista' jkun. Dot, tgħid li naqra. X'tagħmel inti? Tagħmel bħal kattoliċi kretini, kull ma tifhimx għax malla. Ma tafx minn kif telat ix-xemx għax Alla, ma tafx għax Alla. Imma jien mhux qed ngħid li hemm Alla. Tikun meta jkun mhux. Le. Ma qed inġu simulation. Ma jmux li hemm Alla. Jekk qegħdin żomna ġi. Simulation, man. Ma jekk hemm simulation xi ħadd jiġi kontrollat, ħalma tendi qed tilb il-PlayStation, qed tagħmel simulation ma hemm il-controller li aħna ngħidulu Alla min jemmen xi m'għadniex nemmen, jien nemmen li aħna kollha Alla għaliex għax aħna parti mill-univers. Parti mill-univers. Jien kemm għandi żmien, għalaqt 57 milux le, jien għalaqt 14 billion 57. Għax iċ-ċelluli tiegħi bdew dikinhar. U meta ġismi jitlaq kif għal-Riki, meta kellek Riki għaw f'għet mill-programmi tiegħu. L-enerġija tibqa' hemmhekk. Ġisma jitlaq, id-dem jitlaq, whatever, ma l-enerġija li ħana ngħidu l-ruħ li ħadd ma jaf x'inhi di. X'inhi l-enerġija? Mhux naf. Ma tibqa' ddur x'imkien. Allora dik l-eternità, dik li inti parti minn Alla, lek tifhem min jien sewwa, ma jfrissix li qed ngħid sew, ma jfrissix li qed ngħid ħażin. For the record. Ma tarajt li ufo maċ li Angelo jien, maċ li Alla. Jien minti tittifhem. Għaxin t-tejliħa. Għamilt bħal Kristjana. Li ma tifhimx tajtax simulation, meta ma tifhimx sissa. Le, jien mux qed nifhem għal-ħaġa, imma jien għalek mux qed inġu simulation, dil-ħaġa kollha. Dil-ħaġa kollha li qed inġu fiha, jekk mhux qed inġu simulation, ġi l-lost. Ma inti titqis li daw qed jirrakkontaw bil-intelligenza u bit-teknoloġija ta' dak iż-żmien. Issa, aħna forsi għadna ma skoprinix di teknoloġija li għettajtin, dil-qoddim nkunu nafu. Jek tibqa razzomana. Jek tibqa. Issa, ma tista li spiega li, per esempio, għan nitkellmu. Għatlanna ċans, għanna Windows zaħira. Fidejn, f'minja fuż il-buttuna. Per esempio, jenna fil-ħolm temmen biħint. Il-ħolm li jistaw jisiru l-affarijiet, jek toħlom. Ħolm stramp. Jista' jkun premonition jew precognition, whatever. Kultant nejt Per esempio, jena għan nitkellem f'oġġib personali issa, il-mewt ta' umu ta' missieri. L-għalet ta' missieri u mimitu incidentalment 4 snin to the date fuq xurxin. Ġifiri missieri mit fil-7 ta' Ġemru ta' 1994, ta' 1993, u għommi fl-istess data fil-1997. Koincidenza, ma' insomma. Mela, fil-7 December, t-nej l-istess data, mietu 4 snin apparti. Astja. Mela, jien kont Komparazzjoni? Jinnaf. Ma nafx mux simulazzjoni, ma nafx. Ma nafx. Ma nafx. Ma nafx. L-affarijiet jiġru stramp, men.
Jina li stramba li jetawek kien kellem il-ċari, jien kont namel il-ħobsa, jizzopet namel Ija, ma dak connection, Semċi li t-nejl. Hemm transmitter, f'kom sinjali, u l-għet nirċuvuhom, inti tinsiex l-atomi tagħna, għandek positive u negative kollox fid-dinja, anki aħna għandna positive u negative, jista' jkun li hemm ieħor bħalna ġo univers ieħor. Jekk inti taqbad titrasporta l-atomi id-dawl ġifieri minn għawalem minn point A to point B, u għed jibli pja isfer, u l-għu jibli pja aħmar, un batnej jiġu jiblu pjaw l-istess. Irrelevanti mid-distanza, jista' jkun light years away. Umbat nitlu fil-instantaneous travel, ċen qabżu. Minn ħaġa l-oħra. Ma l-kontet najlek, jinkon klos ma' missiru, ma ta' mitħat il-ruħax kien għedibati. Issa, minni jek trit, bismani bil-fors. Xi naħseb dak il-lejl jew xi lejl ta' wara, jien ma naħsibx li nadħolma, ma jiena dok nadħolma. Naraħ lilu, sewa naraħ ġovanili jekk u bitta xi 64 jew 63 years ħaġek. Imma f'til-ħolma rajtu radjanti ħafna. Ġivri bnidem ta' 64 years, sekretara bnidem ta' 18, ma nafx kif għan nispiega l-ħagġa, libes is-suit favorita tiegħu, u radjanti ħafna għamil kien żmien kien speċi retreated from life. Di kienet triggered fih minn minn tkun dat nitifel jiena mżomma u ħudi għadni għad nikbru, kien li t-sija li joħtu kienet nitet bil-baby kollu xu tant kien uħobbax. U ġivri missiru minn għalija kimmit, fizmin l-gbarru jew xaħġa, ma nafx eżatt, u għallu kien overall familja jizu, ma nafx inti, għallu kien jizu bħal father figure. Għallu kien tant ħada bikbira li baqa sejr l-ura, ma rriċaf xejwek. Sakem fil-December 7 tal-1993 miet insomma. Baffetwatu. U dan fil-ħolma insomma jew viżjoni għidel li trid qed naraħ ġovanili, nerġa' nirrepeti. Radjanti ħafna u l-post ġnien sabiħek, ġnien bis-siġar fjuri, nice day. U qed naraħ jaqbis isu ħaruf strina, sonaġ kif tajt inti għandna u saying bil-Malti speċi, ħafif daqs gidja jew xi ħaġa, whatever. U għek ferħan, għat jimxi missieri spieġin, għat jaqbis jiġri jimxi, u saqsin għalli titti ġimijaj. Tu mux xort, jien għanna ġimijak, għalli le, mur l-ura, tiġix. Ġifri, forsi t-tewdin da moħħi, ma nafx. Sa, fizmin li kienet għet ommi, għaxi jistrabba, di ma jien kop ftemt mommi da kien għarf fis-7 December ta' 1997 jiġi, għax 4 snin wara. L-immorru fuq l-qabal ta' missir, mżomma namlu l-dana u xajdu l-lapida. U spiċċajna biex jomej wara ħadna lejla, għax press li l-għakret festa ma jitfnux il-konġuzzjoni, so ma kienu xej. Ħadna lejla, firna lejla, mżomma. U da kienet, tokkat long story short, insomma, kienet diabetu, insomma, u għaffritek, u naħseb bleċitament nizli tal-pressjoni u tal-zokkor, insomma, whatever, għadni għal-isptar. U tintelef minn sensija ġejaw sejra, u kienet lajti juf, taf li għeduk lajti juf, insomma. U at one point in time, ibdit tajt, sadik għajna jamalu, għamba kienix kret mitlufa, ma tafx minn għadleja u whatever, li għettara l-omma t-sejħela, ġifri nanna tijaj. Mbat, għaw ċensu, s-sirek kien jismu Vincent ċensu, t-sejħ li u għol spieċi, t-tara l-mejtin taħħa t-sejħula di. Emmen jek li tisma bil-fors nerġanajt. Issja di stramba. Kellem episodju li, in the meantime, bdiet tara niskor ħeduru madwara bdiet tajt, u bdiet keċċijom. Taf inti l-isptar, ma ta' raw li mux għalmana, ituk il-grizma tal-morda dik, minna xaħġek, u l-assis u whatever, u ma ta' bada jidur maħħa msomma u jbirek u għek, isom istraħet, kalmat u daw il-nis marratomx iktar tel-ulem. Issa skużani waqqaftek għax kelli train of thought u l-insan kellna. Le, interessanti ħafna, għamil żmien kont qed tinsegwi ninsegwi l-Keith Parsons u saqbad tinsegwi l-Eric Davis. U semmija ment ta' spissi semmu għadi. Ek jgħidu li l-familjariti jiġu jilqawk.
Ma nafx. Tista' naħsib tarni qatt ma mit. Sejk ma nafx. Jien naf għabu reincarnation, per eżempju, dik oħra nemmen bija wkoll dik reincarnation. Naħseb li hemm xi ħaġa, there's something to it, jekk m'hemmx hekk ma nafx men, jekk mhux simulation. Jista' jkun, kollox jista' jkun recycle. Inti simulation jekk tilab logħba u tfejt terġa' ċal terġa' tittilab mhux recycle. Mhux hekk tissejvja l-logħba dejjem. Eżattu. Jista' jkun, però u llum il-ġurnata nistgħu nibdlu l-karattri fuq waqt il-logħba GTA. Ifhimni, li qed tgħid inti hemm scientific ġifieri ejja ngħidu theories u tested li jista' jkun jkollok genetic memory da deja vu su hekk. Probabbli naf xi ħadd mill-antjanati tiegħi kien hawn biex jirrekordjaw ġew. Bad ħaddejt minn hawn jiena 300 sena wara jew whatever da qed nasaġera ta' ma biex ngħidlek xi ħan nipprova ngħid. U ngħid ostrina hawnhekk naf kienu hawn inkontaw. Imma dak jista' jkun li huwa l-genetic memory tal-antenati dak kellu tfal, skemm wasalna għal missierhom ikollhom lili. U I inherited the genes b'kollox, bl-enerġija nerġa' ngħid, bil-memorja. Astja. Jista' jkun. Kemm għandna ħin. Sija 10 minuti jekk qed nikkalkola sew. Mela, nerġa' ngħidlek grazzi tal-li stedintni u nferra nappella ħana l-meċċajt għax jiena kolli nkunu bilaw f'sormi. Mhux literally alla ġen nisa. Buġarru mill-kbar ma nfhem. Se tifhimni pereżempju waħda alla ġew iċċani huma imma tifhimni x'daf li nkolli ngħid. Long as me wrong. Ta' min vera jalla jkollok iktar sponsors għax nemmen li meħan jisponsorja miegħek mhux ħa jitfaq jarmi l-flus fix-xejn għax inti segwit minn ħafna nies u kif għattu meta jekk ħan nisponsorjak lilek ħan ikklejmjhom fit-taxxa. Aħjar nagħmel il-ġid bihom mill-intihom lill-NGOs jaqablu l-ostja tridu. Issa l-kritikawni xella tifhem. Aħjar toħodhom bħalek u bħalek li qed tagħtu platform għal direttur tax-xogħol għax li kieku ma kienx miġnun daqsi hu naħseb inna l-waf. Le, jalla jkollhom iktar bħalek. Għax inti qed toffri platform għal freedom of speech u kollu, ġifieri għal affarijiet okkulti in that sense ukoll. Fem forsi nħorġu naqra nis mill-caves. Femni ħanelek, għawnek naħseb il-reliġjoni ġeni għanda ħafna hold-data. Għax fil-verità għadna fil-caves systems tal-knisja u affarijiet oħra. Femni, ġis sekondi, ma nawu nselli għal-bib tijaj u koll Patrick, Luciferian kellek Patrick. Ħafna, he's fucking right, jemmel li rix. Għodu jikri, what the fuck, man. Kifet tajt inti. Unsabu l-wenzu kol. Lawrence, ma nsimux il-Lawrence jew. Ma dak on a different scale, għax Lawrence Sultana u direttur tal-films, kellu dak il-film għalija ħafna tajjeb, kollox tajjeb, bl-script, bl-atturi. Għadġa fuq xismu. Ija, suppost għandu jaħdem xaħġa ġoħra li nispera li tini parti jek ma jtini xort għaxib konna l-or u mi għalib għawan ċirit niġi narak u għat l-ek wettek li forsi niġi madollu s-tien bat naraw. Grazie ċar. Thank you għafna. Grazie. Nselli għal-għulħat. Thank you.